Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor Witch in Witch fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħol tagħhom. Illum imissri niltaqgħu ma' Claire Azzoppardi. U dan huwa ir-romanz li se naqra minnu, Castillo, li għadu kemm ħareġ ftit tal-ġimgħat ilu. Claire tgħix f'dar antika ħafna fin-Naxxar. Hija l-kap tad-Dipartiment tal-Malti fil-Junior College u meta ma tkunx qed tgħallem tkun qed tikteb jew taqra. Kitbet u traduċiet numru ta' kodba tfal fosthom is-sensiela ta' Jake Kassar u tal-Aħwa Demolitz. Kitbet ukoll żewġ volumi ta' stejjer għall-kbar li ħafna minnhom ġew pubblikati f'rivisti barra minn Malta u l-aħħar ktieb tagħha kulħadd ħalla isem warah ġie pubblikat il-Kroazja u l-Ungerija u se jiġi pubblikat ukoll ir-Rumanija u Slovenja. Azzoppardi għadha kif ħarġet l-ewwel romanz tagħha li huwa dan. U issa ngħaddu għall-qari tas-silta. Is-sufan tagħna. Mhux kulħadd jiddeċiedi li jmut. Hemm min f'mument ta' delirju jiddeċiedi li ma jridx jibqa' mal-ħajjin u jneħħi ħajtu. Hemm min imbagħad jibqa' jikkombatti sal-aħħar nifs, ma jaċċettax li l-ħin ikun sar. Hemm min jiddeċiedi ħadd ieħor għalih, bħal Tommy Grech u Dennis Castillo. Il-papà ma joqgħod fl-ebda kategorija minn dawn, għax il-papà iddeċida li jmut mingħajr ma jmut. Iddeċida li jeżenta ruħu mill-ħajja ħafna qabel ma marad bil-kanser u jien din ma rridx naċċetta. Jiġifieri bija u mingħajri xorta pa. U x'hekk qed tipprova tgħidli. Mela allura nista' nitlaq mid-dar għax li nara kemm mixħud donnok mejjed u donnok ħaj, ma titkellimx, qisek għadira ilma qiegħed, ma titħarrikx, ma tinbidilx. U qed tinten ukoll. Kemm ilek ma tinħassel għajt? Pops, qed tgħidli biex nibda nfendi għal rasi. Sewwa qed nifhmek. Jien ma lil qiegħed mhux se ngħix. Papa. Ma kelli lil ħadd ħlif lil Pops. Tani kollox sa fejn kien jafu. Meta miet bkejt tal-ġimgħat sħaħ. Għax anki jekk kien ilu qiegħed, meta nagħlqu l-kaptelli tal-qabar irrealizzajt li ma stajtx nibqa' nuża l-kelmiet Pops u Papa u Pa. Nindirizzhom lil dak ix-xi ħadd, lill-uniku xi ħadd li stajt insejjaħlu hekk. Għax il-biċċa li meta ddeċida li jmut kien għadu hawn miegħi. Kont għaddi nista' niftaħ il-bib tad-dar u ngħajjad, Pops, wasalt! Kont għaddi nista' ngħidlu, ara x'għamiltlek pallum, kejk ta' ċikkolata, eżatt kif tħobbu int. Jew, ara kemm ġibtlek batteriji, papa, jew, iva Pops, iftaħ ftit awraħ ta' eluq, Papa. Sakemm kien għadu hawn magħluq fid-dar, fuq is-sufan l-aħmar jew fuq is-siġġu żlugat ta' mal-mejda, kont għaddi ngħid għadu hawn, għadu miegħi. Għad għandi lilu, minix waħdi. Kont nidħol id-daru u anki jekk ma jitkellimx, kont inħossu, kont inkellmu. Pa, se nagħmellek ikrate. Kont nisma' n-nifs tiegħu u nifhmu mill-ewwel. Iva mill-libela jew le, grazzi. Kont naqra l-ħarsa fuq wiċċu li kienet tinbidel malli nimla l-kamra bil-kliem. Imma malli sibt li l-nifsi quddiem it-tebut, nieżel fil-ħofra sewda fl-art u ftit wara tkaħlu l-kaptelli, għadd dan ir-raġel li għext kważi ħajti kollha miegħu biss, li tajtu bis-sieq li ma fimx dejjem dak li prova jgħidli, li għajjartu, li għannaqtu, li bkejklu, li rani nibża mill-fatati u l-mostri, li għamli kejk f'kull birthday sakemm għalaqt 16-il sena u dejjem kilni kollu jienu biss. Issa se jinkesa għal dejjem fid-dlam. Wara l-funeral tħalt fid-dar tiegħu, fid-dar tagħna. Poġġejt fuq l-istess sufan tiegħu, is-sufan tagħna, għal ħin twil ħafna u bkejtu waħdi. Għax kien dak il-waqt li fimt li s-sufan kien sar tiegħi biss, u s-siġġu ta' mal-mejda kien sar tiegħi biss. U l-papà kien se jibqa' biss fi frame fuq it-tavolina. U dik kienet silta minn Castillo, ta' Claire Azzoppardi. Issa nistieden lil-Claire li qiegħda hawnhekk magħna. Kif inti Claire? Tajba, inti? Tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Grazzi lilek tal-li l-istedina. Mela, għandna l-ewwel mistoqsija. Kif daħal il-personaġġ ta' Gaddafi fir-rakkont? Għalfejn kellu jkun dal-personaġġ li jorbot tant nies flimkien, il-vittma fittizja, il-vittma reali, l-awtriċi Kay Penza nfisha u missier in-narratriċi fost oħrajn. Gaddafi. Gaddafi ġie ħafna drabi Malta. U dan il-romanz u ambjentat
ħafna minnhom fis-sebgħinijiet u tmeninijiet, meta fil-fatt dar Kurunell kien żar il-pajjiżna. U jiena ma naf numru ta' nies li għandhom ritratt miegħu. U allura il-protagonista ta' dan il-ktieb għamilta wkoll din it-tfajla li u anka qiegħda f'numru ta' nies li insertaw kienu f'xi festin jew f'xi tip ta' xogħol li ltaqgħu ma' dan ir-raġel u ħadu ritratt miegħu. U missiera kien pulizija fis-sebgħinijiet u wkoll kellu ritratt miegħu u dik kienet allura trabbiet qisha dejjem b'dan ir-ritratt fuq tavolina tal-korp tal-pulizija ma' Gaddafi. U speċjalment peress li dejjem smajt, anke meta kont żgħir pereżempju il-fatt li dan ir-raġel fil-verità nqisu bħala mostru llum sewwa, imma meta kont żgħira kienet taffaxxinani l-istorja li dak kien jgħix f'tinda. Jisu xi ħireġ minn xi ktieb ta' tfal. Imma mbagħad jienu nagħmel ir-riċerka jisu kollox Antonella jsir xi kultant ċertu kombinazzjonijiet huma ħelwin u jiġu awtomatiċi, jiġu vera b'kombinazzjoni u tajt ok, mela sta vera ħanużati. Jiena għamilt ħafna riċerka għal dan il-ktieb u jiena nir-riċerka sibt programm ta' Gaddafi kien ġie Malta fl-1976 f'waħda miż-żjariet tiegħu dam 4 ijiem mill-21 sa 24 ta' Mejju u sibt il-programm tiegħu eżatt. Minn letteralment minn xin rifess saqajh fuq l-art sa ma telaq. Minn filgħodu sa flaxija, ġifieri x'kien eżatt l-itinerarju tiegħu sa fejn kiel, fejn marma minn iltaqa'. U għad illa m'għidix kombinazzjoni kif kelli nsib dan il-programm partikolari u iddeċidejt li nużah. Isir xi ħaġa kważi fittizja, sewax dan ir-romanz huwa fittizju, imma fl-istess ħin nuża xi ħaġa li ġrat vera. U minn hemm hekk Gaddafi. Però Antonella naħseb tajjeb ngħidu wkoll li l-istorja preżenti, jiġri Amanda tirrakkonta meta mietu mbagħad Gaddafi, sewwa mela l-istorja 2011. U bejwet ieħor il-preżent u l-protagonista hija Amanda tibda 2010, 2011 u 2012. Sewwa ġifieri jitlaq vera mis-sebgħinijiet imma mbagħad għandna din il-mixja kollha. Mhux fuq Gaddafi, ma' romanz. Le, huwa element wieħed. It-temi ta' memorja u firda huma qawwijin fir-rakkont. In-narratriċi tibni l-memorji l-ewwel billi tikkataloga l-kaxxa li tiegħha missiera fl-adolescenza. Imbagħad tarrex l-inventarju tal-omm f'ħal gargur u fl-aħħar insibuha determinata biex tippubblika l-aħħar romanz ta' Zija Kej Penza. Fl-isfond hemm is-sensiela tal-Ispettur Castillo għaddejja. Kif għażilt li torbot it-temi ta' firda u memorja mal-ġeneru ta' romanz investigattiv? Eżatt, mela għandna lil Amanda kif għad sewwa inti din titlaqa' omma meta tkun żgħira. Sewwa nistgħu ngħidu għadi mhux ħankunu qed inħarbtu romanz sieħ. U x'tagħmel mela tibqa' tgħix ma' missiera sakemm immut missiera dejjem tiġbor l-affarijiet li forsi twaħjil ta' omma. U tikkatakollhom kollha tpoġġihom f'kaxxi tikteb il-nur għandha dan il-notebook sieħ bl-affarijiet ta' omma u ta' tita tal-familja tan-naħa ta' omma. Biex tipprova tibni din l-istampa tal-mamma tagħha. Li ma jirnexxilix sa barra minn hawn għax omma telqet u qatt ma reġgħet ġiet tfittxa. Imma allura dan fih innifsu huwa element investigattiv. Bħala mbagħad naraw lill-omma stess, Emma, li telqet lill-binta, li wkoll imma din ħajjitha kollha tipprova tibni l-istampa ta' oħta tewmija li kienet mietet. U l-memorji, u l-memorji mbagħad tal-mamma tagħha, tal-papà tagħha, ta' oħta, kollha tagħmilhom f'dal-katalgu, kollha bin-numru, qisu xogħol investigattiv. Sintendi dejjem ikun jonqos affarijiet u qatt ma jirnexxielek tibni l-istampa sieħa. Imma peress li hemm da xogħol investigattiv, kont iddeċidejt ukoll li ndaħħal allura l-ġeneru propja tal-ħudanet tal-investigazzjoni. L-ewwel qed joġobni. Ġifieri qed ngħidu anke l-ovvji l-Agatha Christie, sewwa ma jiena nħobb ħafna Ian Rankin u l-Inspector Rebus u anke Montalbano u Andrea Camilleri. U rrid nagħmel xi ħaġa li hekk hija daqsxejn spiex tal-logħba. Bintajt karattru wara li kienet tgħix fis-sebgħinijiet u fit-tmeninijiet, aħna qatt ma kellna nisa jiktbu dan il-ġeneru polizzjesk, minkejja li Antonella fil-verità dan il-ġeneru nkiteb minn ħafna nisa. Imma Malta qatt
ma kellna dawn l-awturi nisa u għat u din ħatkun tikteb dal il-ġeneru polizjesk. U din ħolqot l-Ispettur Castillo li jisolvidaw il-każijiet kważi kollha, każijiet żgħar imma importanti, in-nies iħobbuh għax iżomm il-ġustizzja, u mbagħad bdiet tippubblika romanzi, ppubblikat xi 10 kollox, u ddeċidejt ukoll li nġibhom fil-ktieb tiegħi. Jiġifieri mela l-investigazzjoni il-ġeneru polizjesk propju l-ħuddaniet kif nafuh tajjeb aħna. U mbagħad hemm din l-investigazzjoni iktar kbira, in-narrattiva l-oħra il-propja tal-ktieb li mhux dejjem kollox jiġi solvut fiha. Naħseb dak il-mod provajt naqgħad u għaliex għażilt mbagħad il-memorja u l-firda sewa dan il-ġeneru. Forsi tajjeb li ngħid li fil-verità mhuwiex romanz polizjesk. Anke jekk hemm ħafna romanzi polizjeski fih. Hemm biċċiet ta' keti li qed jiġu rrakkontati l-ħin kollu, dal-ispettur issir tħobbu bla ma trid, forsi. Jew forsi xi kultant ukoll ma tħobbux. Imma Castillo importanti għax minħabba Castillo jiġru ħafna affarijiet. Mela minkejja li mhuwiex il-ġeneru propja polizjesk, u forsi huwa ġeneru ftit iktar letterarju, hemm infilsat fih dal-ispettur u dal-ġeneru polizjesk li jaf jagħti jekk. Ma nafx gost kbir il-qarrejax. Jiena gost għalmenu naqrawhom ukoll dawn ta' kodba. Mela, mistoqsija li jmiss. Il-femminil u qawwi ħafna f'din l-istorja u l-maskil imġenneb bl-eċċezzjoni ta' Castillo, karattru fittizju li n-nisa tar-romanzi diskutu daqs li kieku tad-demmu l-laħam. Mbagħad hemm fil-fatt ħadd jitkellem fuq Castillo. Għalhekk jismu Castillo. Issa, imbagħad hemm Matteo li għandu xogħol ta' tabib li ironikament jidher trivjali u sfukat ħdejn l-attività ta' martu, filwaqt li Tommy għasu preżenti ħlief bħala memorja negattiva. Mela, kienet deċiżjoni konxja li l-uniku raġel imlaħħam u jiġbed is-simpatija fir-romanz huwa il-prodott fittizju ta' Kej Pensa. L-istorja ta' Emma, Amanda, Kej Pensa u nisa l-oħra hija ntiża bħala kontronarrattiva femminista li qed tipprova tisboq l-istorja dominata mill-irġiel fil-letteratura tagħna. Vera, lek kollox id-dominat mill-raġel, għax hekk taqbilx. Naqbel ħina. Imma u iva, vera, qed nirrakkonta l-mara iktar mir-raġel, il-protagonisti huma kollha nisa, mela għandna l-Amanda, it-tifla ta' Emma, u Keti li hija oħt Emma. Emma u Keti huma tewmin, biex nifsi l-background, u waħda mhux miżżewġa u mietet żgħira, u l-oħra miżżewġa għandha din it-tifla. U dawn huma tliet protagonisti. U tajt li ma jismu Castillo, u xorta iva għamilt dan ir-raġel huwa protagonist. Għaliex fil-verità ħammerik ftit hawnhekk Antonella, l-irġiel huma importanti f'dan ir-romanz. Sewa, minkejja li l-protagonisti huma kollha nisa, imma l-irġiel minħoss huma importanti ħafna. Inti semmejt lil Tommy u semmejt lil Matteo u jien nista' nsimilek il-Robert. Ħanibdew b'Robert, pereżempju. Robert huwa missier Amanda. Li għaxet ħajjita kollha miegħu sa mumiet. Is-sil tal-qrajna. Eżatt, is-sil tal-qrajna sakemm kibret u telqet u vera bdiet tfendi rasa u żewġet. Imma dan ir-raġel għallima kollox. Ġem silti toħra fil-romanz fejtajt li l-papa għallimni kollox. Minn kif dbajjat ħajt, sa kif tibdel flashing, sa kif tagħmel cake, kollox għallima il-papa. U din mhix normali li naraw fil-letteratura tagħna il-papa li joħsib it-tifla sewa li għallima kollox u li rabbiha sew. Ġemet il-mama li hija massink u trabbi u x'nafjunu da. U hemm Matteo. Iva, huma karattri periferali, imma Matteo, mela, apparti li huwa tabib, jħossib it-tifla xorta, li dawn miżewweġ ma' Amanda għandhom tifla Clarissa jħossiba, iġib il-flus id-dar, jieħu paċenzja bil-mara, jieħu gost jieħu tazzambit fil-għaxija wara ġurnata xogħol u jara film mal-mara, tajjeb, isajjar, meta hemm bżonn isajjar, jew meta ndobbi isajjar. Ma' żmien, Antonella, f'kulħadd ħalesem warajha, ktibt ħafna iktar lil-mara għax kont nemmen li Iva għandi nikteb lil-mara. Għaliex il-mara ma leħħinniex biżejjed, ma tajniex dil-vuċi li forsi jew dejjem poġġejnija fil-ruoli stereotipati. Imma jienu nikteb dan il-ktieb, irrealizzajt li mhux il-mara biss irid nikteb biex inkun feminista, irid nikteb ir-raġel ukoll. U anke rrid naqleb ir-ruoli. U allura npoġġi n-nisa anke fir-ruoli li suppost li s-soltu ma narawhomx fihom. U poġġu raġel imma fil-ruoli li s-soltu naraw biss il-mara. Għalhekk
għatlek ħammerik ftit u ngħidlek isma' fil-verità huma importanti l-irġiel. U bisata daw iż-żewġ irġiel Amanda tibqa' f'sikkitha. U mbagħad bisata Castello jinbena l-plott. Interessanti ħafna. Tajjeb, mela, minkejja l-insistenza ta' Anne li Kay pensa ma kienx intenzjoni tagħha li tikkommenta fuq il-konflitti ta' tminijiet, jidher ċar li d-disgwidi ta' dak iż-żmien li għatem ħafna kontroversji dwarhom sal-lum huma tema ċentrali fil-ktieb tiegħek. X'nebħek tippreżenta b'mod tant ċentrali dan iż-żmien ta' tant firda fir-romanz tiegħek? Ekku, fil-fatt mela semmejna tema tal-firda Antonella xek, semmejna tema tal-om u anka l-falliment tal-om u l-memorja, dawn huma kollha tim importanti, ma hemm it-tmeninijiet. Mhuwiex protagonista it-tmeninijiet, imma iva huwa importanti fil-faddina b'Gaddafi sewwa għaliex it-tmeninijiet. ħafna nies jgħidu li aħna ossessjonati bit-tmeninijiet u li nkiteb ħafna fuq it-tmeninijiet u jista' jkun. Imma jiena waqt li kont qed nikteb romanz ħarġu iktar romanzi bl-isfond ta' tmeninijiet. Jiena nħoss li għadu ma nkitibx biżejjed, nħoss li għadu ma nkitibx kollox fuq it-tmeninijiet, fuq da żmien turbulenti, da żmien politiku diffiċli ta' pajjiżna. U hawnhekk xtaqt nuri ftit mill-episodji li jinkitbu li ġraw dak iż-żmien. Jien trabbejt fit-tmeninijiet. U għalija hija il-tmeniniet huma memorja mċajpra ħafna. Jisni bejn ċertu affarijiet għadin niftakarhom ċari, ma ċertu affarijiet m'iniex ċerta jekk l-immaġinazzjoni tiegħi kabritomx. Kont għadni żgħir twilit fis-77. Imma pereżempju t-tmenijiet huma wkoll imħawda għaliex fil-familja tiegħi naħseb li smajt stejjer mod, ma mbagħad pereżempju l-iskola smajt stejjer mod ieħor. U aħna pajjiż mifrud b'żewġ bnadar, mhux vera, tribu, żewġ tribujiet, għalhekk ukoll Gaddafi kien ġej minn tribu. U donna tmeniniet nisimgħuha, l-istorja ta' tmeniniet nisimgħuha differenti skont jekk kienx aħmar jew blu. U nażlu x'nirrakkuntaw. Mela, jekk aħna blu ħan nirrakkuntaw storja partikolari, ġeneralment ta' Raymond Caruana. U jekk aħna ħomor, ġeneralment nieħdu gost nirrakkuntaw l-istorja ta' Karen Gregg. Però qegħdin 1-1 jisna floba futbol u par. Forsi qas iridu nkunu nafu l-verità. U jibqa' kollox imdendel. U l-misterji l-kbar donna ma jisolvew qatt. Mela l-ġeneru polizjesk, investigattiv, ċertu affarijiet li huma ovvji jissolvew dejjem, l-affarijiet li forsi vera rridu nsolvu ma nsolvuhomx, ma forsi wkoll ma rridux insolvuhom. U huwa żmien allura li baqa' jaffaxxinani u xtaqt nagħmel hekk dal-kumment. U l-ktieb huwa hekk ukoll, huwa logħba tal-memorja. ċertu affarijiet qed jiġru li huma fittizji kompletament, ċertu affarijiet oħra ġraw vera. Imma infilzati b'mod li jisom fittizji. Proset, tajjeb ħafna, mela issa naddu għal-kodba li għannaw. Ħejdina xaġa dwarhom, x'inhuma? Ara, ġibt l-ħarġobra tiegħi kulħadd tal-isem wara għaliex għadu għal-qalbi ħafna u ftit tal-ġimgħat ilu għadu kif ħarġ bl-Ungeriż. Issa ħarġ bil-Kroat u issa ħarġ bil-Ungeriż. Issa sar aħmar, issa żgur mhux ħanġġieldu għax blu u aħmar u żewġ tilbisi, all right, no problem. Kienet tnedija sabiħa ħafna. Ekku, kienet Budapest tal-Festival tal-Ktib. U bad ġibt daw it-tlet kodba The Blind Assassin ta' Margaret Atwood and Julian the Scriptwriter ta' Vargas Llosa The Secret History. Daw huma tlet kodba li influenzawni direttament fil-romanz tiegħi. Ġifieri kemm Margaret Atwood, per eżempju, inti bad dan and Julian the Scriptwriter, mek hemm il-ktib kollu kapitlu in-narrattiva il-propja tal-ktib u kapitlu l-scriptwriter li qed jikteb l-istorja tiegħu. U li qed tinqara fuq ir-radju. U jiena wkoll għamilt xi ħaġa simili, ġifieri għandi fil-ktieb biċċiet mill-kapitli kollha ta' Katie Penza. U jalternaw. U dik kienet idea li ġiet minn Vargas Llosa. The Secret History, Donna Tartt hija kittiba inkredibbli, rebħet il-Pulitzer bil-Goldfinch u dan kien l-ewwel ktib tagħha. U dan il-ktib jibda biqtil. Ġint ma l-ewwel isir taf li miet xi ħadd. U ma l-ewwel isir taf ukoll min qatlu. U minn hemm imma sir taf x'wassal għal dan il-qtil u għaliex. U dan ir-romanz tiegħi ukoll insiru nafu fil-bidu tar-romanz li xi ħadd qatel lil min u kif u x'fatta, ċe li xi ħadd qatel lil xi ħadd u mbagħad
bil-mod il-mod nibdew nsiru nafu. Aħna nsiru wkoll kważi investigaturi. U The Blind Assassin l-istess, The Blind Assassin hemm kittieb li qed jikteb, sewwa hemm dan il-ġenru kważi polizjesk infilsat fil-ġenru letterarju. U mbagħad daw li naqressa Antonella. Il-ktib tal-poeżiji ta' Anne Carson, Plain Water, nħobb ħafna naqra poeżiji, River għandu wkoll proża fih, huwa ara taħlita ta' poeżiji u proża. Clarice Lispector, naħseb qed mill-aħħar kodba tagħha, Hour of the Star, li huwa dwar din it-tfajla li mi xejn, li hija fqira ħafna li m'għandha xejn. Imma hija talpista u dan ir-raġel, in-narratur li qed jirrakkonta l-ħajja fqira u sempliċi tagħha. U mbagħad għadu kif nieda Keith Borch hemm qarsa fil-vers il-poeżiji bil-Malti ta' Keith li bdejt naqrom dal-aħħar. Inħobb ikolli ħafna kodba. Fuq il-komodina tas-soddax, l-għanet il-poeżija taqra waħda u daqshekk. Mhux ħadd kompli taqra ktar mill-ktieb sewwa, ġifieri waħda kull jumejn jew waħda kull jum. U mbagħad ir-rumanz biex li jżommok għaddej. Ejja, proset. Interessanti ħafna kienet, grazzi tal-li ġejt. Aħna wasalna fit minn programm ieħor Wiċċ in Bwiċċ, narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor ma' u awturi u awtriċi oħra.